Ħażebbuġ, il-lokalità li fiha għex il-poeta nazzjonali Malti Duncan Bsajla. Lokalità li fiha sar xogħol infrastrutturali kbir minn kunsill lokali b'maġġoranza Laburista u jekk jerġa' jiġi fdat mir-residenti tal-lokal, kunsill lokali ieħor b'maġġoranza Laburista jibqa' jaħdem għal ġid taż-Żebbuġin. Waqt żjara f'dan ir-raħal bħala parti mill-kampanja elettorali għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali, il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li kunsilli lokali b'maġġoranza Laburista iwaqfu forum permanenti ta' konsultazzjoni bilan li l-Kunsill jikkonsulta mal-komunità kummerċjali fuq bażi regolari. Dan il-forum ikun qed jiġġieled il-burokrazija filwaqt li jkompli jitkattar il-ġid u x-xogħol. Ikun qed jgħin ukoll lis-self-employed u lin-negozji żgħar. Joseph Muscat faħħar ħidmet il-Kunsill ta' Ħażebbuġ u kif l-armonija bejn il-kunsilliera ta' twemmin politiku differenti waslet għat-twettieq ta' proġetti għal ġid tar-residenti. Min-naħa tiegħu is-sindku tal-lokalità Alfred Grixti tkellem dwar dak li sar f'din il-leġislatura u l-pjani tal-Kunsill għal-leġislatura li jmiss. Aħna għamilna investiment ta' 2 miljuni u 200,000 toroq, għandna 13 triq lesta, qegħdin naħdmu fuq Vjal il-Helsin li tiswa aktar minn miljun waħda. U għal-ġejjieni għandna proġetti kbar li rridu nagħmlu permezz ta' public-private partnership u li fosthom il-parkeġġ taħt il-ground u l-bandli tal-infetti. Parkeġġ li fi kliem Alfred Grixti ikun jesa' 250 vettura. Priorità oħra għal kunsill lokali b'maġġoranza Laburista tkun li tiġi indirizzata għal problema ta' konġestjoni ta' traffiku fil-lokalità. Fit-tmiem iż-żjara l-mexxej Laburista Joseph Muscat iltaqa' u tkellem mar-residenti Żebbuġin.